l-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti ġajt taħtilna triq tas-sema mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tina nilqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsantam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, x'stenejt iżjed, ma nsibx tmien biżżejjed biex insemmi fuq Gidon, Barak, Sansun, Ġefti, David, Samuel u l-profeti. Bil-qawwa tal-fidi huma rażnu sal-tniet, għamlu l-ġustizzja, kisbu l-wediet, saddew ħalq-liljuni. Tfew il-qawwa tan-nar, ħelsu minn xifer is-sejf, fiequ mill-mart, tqawwew fit-taqbit, ħarbu l-eżerċiti tal-barranin. Nisa ħadu lura l-mejtin tagħhom irxuxtati mill-mewt. Oħrajn ħaqruhom għall-mewt għax irruftaw il-ħelsien biex jiksbu qawmien aħjar. Oħrajn sofrew żebliħ u swat u saħansitra ktajjen u ħabs. Kienu mħaġra, imħanxra minn nofshom, maqtula bis-sejf. Ħarġu jiġġerrew imlibsin biġlut tan-naċ u tal-mos. Neqsin minn kollox, imħabtin u maħqurin. Id-dinja ma kienx jixirqilha jkollha nies bħal dawn. Huma qagħdu jiġġerrew fid-deżert u fuq l-għoljiet, fl-għerien u fl-irkejjen tal-art. U dawn kollha għad li qaraw xhieda tajba bis-saħħa tal-fidi tagħhom. Ma kisbux dak li kien imwiegħed, billi Alla refa' xi ħaġa ħjar għalina, bil-ħsieb li huma ma jaslux għall perfezzjoni mingħajrna. Il-kelma tal-mulej. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Flimkien, issaħħu qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej li inti rfajt għal min jibża minnek, li inti ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Flimkien, issaħħu qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin, fl-għarix tiegħek taħbihom kontra tqassis tal-ilsna. Flimkien, issaħħu qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Imbierek il-mulej li minn belt il-qawwija għamel miegħi eġubijiet ta' tieba. Flimkien, issaħħu qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Jienet fil-fixla li kelli ninsab maqtuħ minn taħt għajnejk, immint smajt leħen it-ħannin tiegħi meta sejjaħt l-għajnuna tiegħek. Flimkien, issaħħu qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Ħobbu l-mulej ħbib tiegħu kollha,
li twajbin ħarisom il-mulej, imma jpattija sewwa lil min jimxi bi kburija flimkien, issaħħu qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu d-dixxipli tiegħu waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż tal-Ġerażin. Kif niżel mid-dgħajsa resaq fuqu wieħed li ħareġ mill-oqbra li kien maħkum minn spiritu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina għax bosta drabi leħqu rabtuh bix-xkielu bil-ktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ix-xkiel u ħadd ma kellu ħila jżommu. Lejlu nar kien il-ħin kollu joqgħod għall-ploqbra jew fuq il-muntanji jixer u jqatta' ġismu biżrar. Kif lemaħ lil Ġesu mill-bogħod ġera leħ. Inxteħed qudiemu u għajjad beħen qawwi u qallu aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu bina l-għoli, aħlif li fuq Alla li ma taħqarnix. Għax kien qallu oħroġ ja spiritu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih x'ismek? Wieġbu Leġjun jisimni għax aħna ħafna. U beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċihomx barra mill-pajjiż. Mela kien hemm merħla kbira ta' qżieqes tira mal-ġenb tal-għolja u l-ispirti talbu ħafna u qalulu ibgħatna lejn iqżieqes ħanitlu fihom u ħallihom imorru. L-ispirti ħżiena ħarġu u daħlu fil-qżieqes u l-merħla li kienet ta' madwar 2000 ras inxteħtet ġol l-baħar mill-għoli tax-xaqliba u għerqet fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxerdu l-aħbar mal-belt u l-irtieset u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew ħdejn Ġesu u li dak li qabel kien maħkum bix-xitan u li kellu l-leġjun ġo fih raw bil-qiegħda liebes u moħħu f'siktu u baqgħu bimlujejn bil-biża'. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda mingħajr l-imxajtan u qżieqes. Imbagħad bdew jitolbu ħafna lil Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tiela fuq id-dgħajsa dak li qabel kien maħkum bix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżdu ma ħallihx u qallu mur inġabar id-dar ma' niesek u jgħidilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħenna lik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Dan hu li naqraw fl-Evanġelju skont San Mark illum fuq dan ir-raġel illi kien maħkum mill-ispirti ħżiena minn xitan anzi mhux wieħed imma ħafna u li kellu din l-esperjenza kera imma Ġesu ħelsu. Dan raġel li kien fil-pajjiż tal-Ġerażin kien bniedem illi għan-nies kien ta' periklu. Manki għalih innifsu kien qiegħed jagħmel ħsara anke lilu nnifsu. U n-nies ippruvaw b'xi mod iżommuh anki bil-ktajjem bix-xkiel u kien għal xejn ma rnexxilhomx jikkontrollawh. U kif ġie dan raġel ma' Ġesu, faċċata ta' Ġesu, mal-ewwel Ġesu bil-kelma qawwija tiegħu qal lil dawn l-ispirti biex joħorġu.
biex il-dan ir-raġel jagħtih il-ħelsien. Dan huwa Ġesu li dejjem jinteressaħ il-ġid tal-bniedem sħiħ u li bil-kelma qawwija tiegħu iġib il-ħelsien lil dal-bniedem. U mhux biss jeħilsu mill-ispirti ħżiena, imma jerġa' jagħtih lura id-dinjità u s-serenità. Il-fatt naqraw li dar-raġel rawh in-nies mbagħad bil-qiegħda liebes u moħħu f'siktu. U kien minħabba din l-esperjenza li dan ir-raġel imbagħad lil Ġesu beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Sa din interessanti għaliex f'San Mark ftit qabel meta Ġesu kien sejjaħ lid-dixxipli kien fuq il-muntanja, sejjaħ lejh id-dixxipli għażel it-tnax u hemm isimhom, l-ewwel ħaġa li naqraw għażilhom biex jibqgħu miegħu. Imbagħad biex jibgħathom missjoni. Dan staqsih biex jibqa' miegħu, imma Ġesu kellu għan differenti għalih, kellu skop differenti jgħidlu, mur. Issa mur inti inġabar ma' niesek u għid dak li għamel miegħek il-mulej. Batu bħala apostlu mal-ewwel biex jagħti xhieda ta' dak illi kien għamel miegħu Ġesu. Sa jolqotna ħafna il-kuntrast bejn dan ir-raġel illi għadda minn din l-esperjenza ta' bidla u n-nies. Għax dan raġel lil Ġesu talbu ħafna biex jibqa' miegħu. U n-nies naqraw bdew jitolbu ħafna biex iwarrab minn pajjiżhom. U għaliex? Għax in-nies baqgħu fuq l-esperjenza sensazzjonali u spettakolari li raw fuq dak li raw minn barra. Meta Ġesu keċċa il-dawn ix-xjaten u daħlu fuq Iżies u Iżies qabżu fil-baħar u għerqu. Għalihom kienet xi ħaġa ta' sensazzjoni, insomma, kulħadd naħseb jien jekk tara xi ħaġa hekk. Imma n-nies baqgħu fuq dan. U iktar ikkonċentraw fuq din l-esperjenza milli fuq il-bidla li għamel Ġesu f'dar raġel u kif ħelsu u taħ ħajja ġdida. Għalhekk ir-raġel kellu din l-esperjenza personali ta' Ġesu minn ġewwa, trasformazzjoni, bidla. Imma n-nies baqgħu fuq dak li raw minn barra u għalhekk qalulu aħjar titlaq lil hemm. Sa għalina dan huwa l-messaġġ importanti għax aħna wkoll lil Ġesu nafuh iktar mill-qrib bħala il-feddej tagħna. Mhux b'xi ħaġa li tidher minn barra sensazzjonali xi miraklu ta' barra, imma il-feddej tagħna li lilna wkoll Ġesu irid jeħlisna. Jeħlisna mill-esperjenza negattiva tax-Xitan li qarraq bina. Aħna nafu li l-preżenza tax-Xitan hija preżenza ta' ingann, ta' għerq qabel xejn. Li dak li huwa ħażin ipinġulek sabiħ. U għalhekk Ġesu jeħlisna minn din l-esperjenza tax-Xitan u wkoll mill-ispirti ħżiena li jista' jkollna fina fil-qalb tagħna bħal egoiżmu, bħal mibeda, bħal vendetta. U lilna wkoll Ġesu jagħtina dan il-ħelsien. It-talba tagħna llum tajjeb tkun it-talba
illi jagħmlulu id-dixxipli li taqgħu miegħu meta qam mill-imwiet fit-triq lejn Emmaus. Meta qalulu ibqa' magħna mulej. Ibqa' magħna. Twarrabx minn pajjiżna, twarrabx minn ħajjitna, imma ibqa' magħna biex lilna teħlisna wkoll mill-ispirti ħżiena u biex lilna wkoll tgħinna ħalli ngħixu fil-ħelsien tiegħek b'dinjità, bis-serenità u nkunu wkoll xhieda ta' dak li inti tagħmel magħna fis-soċjetà llum. Issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex teħlisna mill-ispirti ħżiena li jfixklu ħajjitna u tgħinna biex ngħixu fil-paċi tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għati mulej l-għannuna tiegħek il-morda kollha, kemm dawk li qegħdin fid-djar tagħhom kif ukoll fl-isptarijiet Malta jew anki għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk ukoll għal dawk li joffru l-għajnuna li jgħinu lill-morda bħat-tobba, bħall-infermiera nurses u dawk kollha li b'xi mod jew ieħor huma involuti fil-kura tal-morda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem infittxu li nagħmlu r-rida tiegħek f'ħajjitna u li nkunu xhieda tal-imħabba tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi f'Ukrajina, f'diversi postijiet fid-dinja u biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-farax lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jelqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek qegħdna l-offerti tagħna. Fiħnina tiegħek il-qaħħom u għamirhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox
Tejjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr għaliex inti bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejaq kollha jaqduk il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla jeda ntennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamme nitolbuk li bdil-lajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Imbirku il-mulej. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missir, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tal tana, eħles enna u jaqaf magħna, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma tal tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġelu Gabriel ħabar sidna Marija u għallilha kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smaw titqaddis ismek tiġi saltnatek ikollu trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. Dħul ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżur qariba tagħha Sant Elisabetta. Missirna li inti fis-smaw titqaddis ismek tiġi saltnatek ikollu trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek, berk inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlista min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misterju minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlista min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misterju minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltnatek ikollu tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewa u tamatana, slima lik li lek inajtu, għalli xaħna t-torufnati u li teva, li lek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ, ejja mela, avukata tana, dawallejna dak lajnejn tieku taħnina, urina wara dan it-torufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, oħanina, opija, oħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltnatek ikollu tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Misser eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapa lina. Imqazza Alla. Itlapa lina. Imqazza 17 bejbiet. Itlapa lina. Om ta' Kristu. Itlapa lina.
il-Knisja, itlab għalina, tal-ħnina, itlab għalina, tal-grazzja talla, itlab għalina, muxebba, itlab għalina, mit-tama, itlab għalina, li żjed safja, itlab għalina, li żjed nadifa, itlab għalina, bla teba, itlab għalina, li tisħoq l-imħabba, itlab għalina, tal-aġeb, itlab għalina, tal-parir it-tajjeb, itlab għalina, ta' min ħalaqna, itlab għalina, ta' min salvana, itlab għalina, xebba kollok għaqal, itlab għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlab għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlab għalina, xebba kollok seta, itlab għalina, xebba kollok ħnina, itlab għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlab għalina, mera ta' qdusija, itlab għalina, tron tal-erf, itlab għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlab għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlab għalina, amara ta' kull grazzja, itlab għalina, amara ta' kull tiba, itlab għalina, warda mistika, itlab għalina, torri ta' David, itlab għalina, torri tal-Avorju, itlab għalina, dar ta' Deb, itlab għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlab għalina, bib tas-sema, itlab għalina, kewba ta' filgħodu, itlab għalina, saħħa tal-morda, itlab għalina, ken tal-midinbin, itlab għalina, faraġ tal-imniktin, itlab għalina, faraġ tal-migranti, itlab għalina, għajnuna tal-insara, itlab għalina, sultana tal-anġli, itlab għalina, sultana tal-patriarki, itlab għalina, sultana tal-profeti, itlab għalina, sultana tal-apostli, itlab għalina, sultana tal-martri, itlab għalina, sultana tal-konfessuri, itlab għalina, sultana tal-verġni, itlab għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlab għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlab għalina, sultana mtella s-sema, itlab għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlab għalina, sultana tal-familja, itlab għalina, sultana tal-paċi, itlab għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrirna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu, għatil ilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tqassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena tiegħu u jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina il-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlab għalina, San Sebastian Martri, itlab għalina, San Turrokku, itlab għalina, San Paul Missirna, itlab għalina, San Publiu, itlab għalina, San George Preka, itlab għalina, Beato Nazio Falzon, itlab għalina, Beata Diodata Pisani, itlab għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Alla, illi f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisa u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Tkun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.